Il-grupp Care Malta iffirma ftehim ta' 65 sena mas-Soċjetà Filarmonika La Stella għal proprjetà fir-Raba' Għawdex sabiex tiġi żviluppata f'faċilità ta' 60 sodda fil-qalba tal-komunità fil-post li sa ftit ilu kien il-Ku Club. Dan huwa tragward importanti għal grupp li beħsiebu jestendi s-servizzi li joffri għall-ewwel darba f'Għawdex. Waqt ċerimonji li saret fiċ-Ċitadella fil-5 ta' Ġunju li għadda, iċ-ċermen tal-grupp Nazzareno Vassallo tenna il-viżjoni ta' Care Malta kienet dejjem waħda li jfittxu post fil-qalba tal-komunità Awċija fejn is-servizzi speċjalizzati jkunu aċċessibbli għal kulħadd. Waqt l-istess preżentazzjoni, Natalie Briffa Farrugia, l-kap eżekuttiv tal-Care Malta Group, spjegat li l-kumpanija kummissjonat studju li se jsir mal-Università ta' Malta sabiex isiru jafu aktar il-bżonnijiet soċjali f'Għawdex kemm fil-preżent u dawk tal-futur. L-istudju se jitmexxa mill-professur Andrew Azzopardi, id-dekan tal-Fakultà tal-Ħarsien Soċjali fl-Università ta' Malta. Michael Formosa, l-President tas-Soċjetà Filarmonika La Stella u tat-Teatru Astra, esprima s-sodisfazzjon tiegħu illi ntlaħaq dan il-ftehim ma' grupp sod u ta' kalibru tantoli bħal Care Malta, speċjalment f'dan iż-żmien partikolari meta s-soċjetà u t-teatru huma għaddejjin minn proċess ta' tiġdid.